xinu? Xinu? Dak il-ħoss illi meta tisima u mati fil-ħux. Xinu dak il-ħoss, Reġġ? L-ilma tal-lejsi it-tek-tek. Tkun għadek ġej, per eżempju, minn barra, tipprova torqod. Allora, qatt ma jista' jkollok akwarju int? Le, dejja. Imma żomm waħda l-ilma ġviet qattar ġewwa. Le, ħoss tal-ilma san. Għadda bil-glejs. Ija jiena f'min jibżi. Għandi tank, għandi tank tal-ilma jien. Għasna għadda bil-glejs tiegħi. Le, għax da bil-glejs tiegħi antika, vera d-dar tiegħi. Għandi tank tal-ilma, ovvjament qattar fih il-lejsi għax m'għandix fejn nitfgħu fuq barra jiena. U ġilli nidħol mill-lejl. Taf kif? Daqsek, mela, ġejjis, x'idejqek lilek? Jien l-aktar li jdejqa ninkun fi traffic, ikun hemm traffic u ta' waraja jibda jduq il-ħun. Jien hemmhekk naħħaġġalek mal-ewwel. Dik ħaġa li tittikani ħafna. Xi ħadd iduq il-ħun jekk hemm traffic. X'ħadd għamel? Kemm il-darba ġieli tfuq qed sarina nafek intru fuq it-telefon u tkellimni il-salbira eżempju. It-tiżrit hawnhekk qed jismana sej it-tiżrit li żarrat. Le sej holiday. Fier inti dajja mbagħad. Għax bellaħni meta taqba. Taqbat, toħroċ il-verżjoni beltija taħħa. Innanna. Fiera, jessu. Fiera, u. Mela, jiena, issa jiena namila, għala kemmi ipokrizija di. Jiena ma niflaħx u ma nittolleraħx, issa jiena namila min jonħor. Issa jiena nonħor. Imma jiena k'nonħor, jiena xinkodijet. Ma ċanka jiena dajjaqni mbad, meta ċanka. Ma ġifiri, jiena mġifiri missiri, meta konna noqdu dalu kien ikun jonħor, nistama minn kamra ka, konti mmur nsotlu mniħru, dak it-tip. Minn kamra l-loħ, bħal kunjata, l-kunjata tija jek. Minn kamra l-loħ. Ma noqoċ, tajjena, ma s-saqalet waqfet. Li jessa, xtrajt maskla uħra. Minn kamra, għu għol. Ma l-widnej, ikollok it-tik tamel xi diska jew l-white noise. Sannaċo libri. Saqsuni, għal-kollu għaxin sibilgħu, tanna mousa u s-sakker biex toħx il-valjen. Issa jena tanna mousa. Issa di kamra bħal jien kont. Issa jien tanna mousa x-trajt. Imma fuq li, x-trajt, mux emu, fuq li. Issa tal-ultraviolet, suppost jaddu minn tanna mousa. Kelli tanna mousa mal-ħajt, għamilt lejn u tanna mousa mal-ħajt baqet. Bis-serjiet għaddejdi, imma diġ darba minn ġol ultraviolet. Forse ideja, forse ideja, għazzertajt wahda l-ideja għal-ultraviolet. Għazzertajt, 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 mela, jiena xej bħalek ukoll, mela, jiena mela l-ħin kollu. Ġifieri ngiddem id-dwir fejn kollu sejrek. Imma meta jgidmu n-nisa, daw il-folots, il-ħoss li jagħmlu, u taf kif ġifieri, meta taqbadek, waħda waħda bda. Kolomek. Pjaċir, vera, ktajd li anka. Għalija pjaċir kbir.